Greg ta' 38 sena li m'għandux indirizz fiss ġie akkużat b'importazzjoni ta' 25 kilo droga kokaina minn Sqallija li fit-triq għandha valur ta' €1,500,000 u ġie mixli wkoll bit-traffikar u possess aggravat tal-istess droga. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi u ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni rrakkuntat kif nhar il-ħamis filgħaxija għal ħabta tad-9:15 filgħaxija l-akkużat wasal Malta fuq katamaran minn Sqallija f'karozza Opel li kienet isuq. Uffiċjali ta' dwana waqt kontrolli każwali waqfuhu s-suspetti kibru minħabba diversi kompartimenti li kellu fil-vettura. Mill-iskenjar ġie konfermat il-preżenza ta' 25 pakketti moħbija wara pannelli folot tal-injam. Kull pakkett kien jiżen madwar kilo. L-ispettur spjega li l-akkużat ġie arrestat fuq il-post. Madankollu l-avukati tat-divisa qajmu dubji kbar dwar il-validità tal-arrest billi sostnew li l-klijent tagħhom ingħata interpretu bil-Grieg bis-16 siegħa wara li ġie arrestat. Il-prosekuzzjoni qalet li nħarġlu fuljet bil-lingwa Griega li jispjega d-drittijiet tiegħu billi l-akkużat ma jitkellimx bl-Ingliż. Il-Maġistrat laqet it-talba tal-prosekuzzjoni sabiex tiġi ordnata friżar tal-assil tal-akkużat. Fl-istess ħin qed titmexxa inkjesta maġisterjali dwar il-każ u ċ-ċirkustanzi tal-arrest u s-sejba tad-droga.